Nilqakom għal-episodju ġdid tal-Late Night Show. Jiena James Ryder u one quick word in English. You're now free to tune in by turning on the captions on the bottom right in the options menu. And as you know, summer ended with a bigger bang than a bachelor party at the Lua PL Casino as we report some of the many events that graced the island over the past month. Oneġo bil-Malti. Ladies and gentlemen, welcome to the Late Night Show with your host, James Ryder. Nibdew bil-vending machine ġdida li servi mhux kafe iżda pizza. Dan robot li jservilek pizza friska fi 3 minuti mhux l-unika każ ta' robots li qed jieħdu l-post tal-impjiegi ta' livell baxx. Palu dan robot purtinar li kapaċi jnaddaf kamra ta' lukanda fi 50 minuti. Timmaġina tkun jgħal fuq il-lok meta jidħol fuq ek robot u jiddaħħal idu bejn saqajk qabel ma jtik ċans imqart tiflaxxa. Il-Pama qed jipproponi ċentru tax-xiri imma mhux fuq Art ODZ iżda taħta. Il-kumpanija proponiet l-idea ta' ġnien pubbliku ċentru ta' xiri taħtu. Jekk jiġi aċċettat, dan jaf jagħti idejat perikolużi lill-żviluppaturi lokali. Jekk jiġi hekk, jaf naraw mewġa ta' flettijiet anti-rise li jiġu mibnija. U minflok penthouse nkunu nistgħu nħallsu 250,000 euro biex nitfu lilna nfusna u lil familtna. Il-finalisti ta' Love Island, Dale u Nikola, ħabbru l-infirdu wara 4 xhur flimkien. Għajdu li tridu dwar din il-koppja imma għalija kienu fost l-akbar raġunijiet għala x-show kien divertenti. U billi ħabbru tmiem ta' relazzjoni tagħhom, setgħu qabdu ħabbru tmiem tal-imħabba nnifisha. Aw qalbi, daqshekk kienu int. Iva, Dale u Nikola. Eżom kienu għet jitnejku. Aw qalbi, insa li għatlek. U fl-aħħar klip mill-guest spot iċenti tiegħi fil-podcast Bite to Bacon, ċekjawhom waħda, rawh daqsxejn nies. U fil-waqt is-sezzjoni tal-kummenti tistħajjilha xi rikreazzjoni online ta' 7 Ġunju, naħseb ta' min isemmi li din kienet biss ċajta goffa. Fl-aħħar tal-ġurnata ħadd mu perfett, l-ebda pajjiż mu perfett, imma m'hemm xejn ħażin billi niġdu saqaj xulxin. F'dan ix-show iħossni rebbieħ kull darba li intom taraw episodju. Għalhekk aħna nixtiequ nagħmlukom rebbieħa wkoll. Grazzi l-sponsor tagħna Meridian Bet bej għandkom 10 euro sport u 10 euro casino, no deposit bonus u tistgħu issibu l-promo code fid-description. Meridian Bet, always on your side. Unkomplu. U issa ejjew nagħtu ħarsa lejn il-ġrajiet akbar ta' dan ix-xahar. Tlaqna! F'intervista riċenti ma' CEO ta' Ryanair, Michael O'Leary, il-negozjant Irlandiż, iddikjara li Ryanair prattikament saret il-linja tal-ajru nazzjonali ta' Malta. Bil-ħiniżrija tal-prezzijiet tax-xorb, impjegati b'attitudi tal-ħara lejn it-turisti, Malta verament sabet kumpanija li taqbel mal-karattru tagħha. U x-xef ma taqafx hemm meta tiġi ċ-ċelebrazzjoni tal-medjokrità, il-Maltin jieħdu l-medalja ta' ċikkulata mottija bid-deb. Jekk jiena xinna nlestu l-ammont tax-xogħol assolutament minimu, kulħadd jistenna banda tal-marċ joħorġu jdoqqu fanfara trumpetti u jaqalaw ċabċipa. M'hemm bżonn tħares il-bot minn hawn. U ma ninsewx li f'Malta Alla jbirek kulħadd priorità, kulħadd iħallas iż-żejjed u kulħadd fl-istess queue għand limes jew imweħ lejn ix-xatt tal-imsida. Fl-aħħar mill-aħħar Ryanair hija kumpanija Irlandiża u m'hemmx nazzjon aħjar adattata lina bil-livelli tal-katoliċiżmu, alkoħoliżmu, postkolonjaliżmu, sessiżmu, razziżmu u patatiżmu li naqsmu bejnietna, lanqas ħanindunaw id-differenza bejnietna. U r-rebbieħ għal dan ix-xahar tal-premju Go Back to Your Country huwa dan is-sit tal-keramisti ġiwi wara tilwima mal-kerreja Ġermaniżi tiegħu iddeċida li jwaqqafhom milli jitlu f'darhom. Filwaqt li s-soltu s-sidin bejjem sempliċement ibidlu serratura, da psikopatiku mis-siġġiewi minflok żgombra l-entratura bil-briks u s-siment. Il-koppja Ġermaniża li kienu jgħixu fid-dar waslu u sabu lilhom infushom bla mod kif jitlu f'wejjiġhom. F'nofs paniku bil-bib ta' barra miksi siment, waqt li kienet għandhom il-pets ġewwa immedjatament dew jaraw kif joħorġu l-povri kelpu qattus. Iżda ammettew li t-tiġiċu l-fnik ħallewhom ġewwa għax kif irrakkontaw aktar tard fuq il-medja soċjali ġew jitnejku minnhom. Għal darba l-annimal importanti u l-qattus ġew salvati, il-Ġermaniżi għamlu dak li l-Ġermaniżi dejjem jagħmlu meta jiġu affaċċjati minn ħajt li jkun ta' xkil f'ħajjithom. Maqraw ktieb tal-istorja. Ħarbu mill-bert tal-repressjoni, is-siġġiewi, u sabu l-libertà f'Airbnb f'ma jisax lok. U kif jgħidu, meta Alla jalaq bib jiftaħ tieqa, iżda asla xarpesti tal-Antik Testament ma kienu daqs dan is-sit bis-sement. Imma dak li vera ġibidli l-attenzjoni ma kienx li s-sit kesal bib tas-siment għax kien irrabjat, għax kieku jimpika f'mument ta' fernezija. Iżda dan kien ħajt magħmul bil-bricks u miksi bis-siment. Dan ħajjin, u jekk tħares sew lejn il-ħajt, għamel biċċa xogħol sew. Dan kien proġett li ħtieġlu jirritorna fuq il-proprjetà bil-lanċ ippakjat ġurnata wara ġurnata. Jistenna s-siment jitħalla, tipoġġi fuq il-bricks bil-galbu li jagħmlu l-uniku raġel fl-istorja lokali kapaċi jwettaq vendetta b'invel. U probabbilment martu
ila tistenna xi sentej biex iwaħħal xi ġiex kafef. U mnalla ma ġiex fidu l-qattus tal-kopja għax kieku kien joħroġ minn hemm jidher qisu Han Solo. Proset Concrete Angel. Jekk it-tfal qegħdin l-iskola u m'għandek xabtit issajjar, għażel l-sponsor tagħna Avotaco fej issa tistgħu tornaw direttament minn fuq il-website tagħhom u għandkom delivery b'xej fuq order ta' iktar minn 20 euro meta tuża l-code DRIVEBY. Avotaco! Unkomplu. Aktar kmini da xar Malta laqat turisti minn kull rokna tad-dinja għal Europride, ċelebrazzjoni tal-kultura LGBTQ+ u t-taqbida bla tmiem ma' drittijiet ugwali. Iżda mhux kulħadd gawdih il-Pride. Ivan Grek Mintoff, mexxej tal-Partit Kristjan Konservattiv ABBA, kif ukoll l-akbar killjoy, kien kif mistenni imdejjaq b'dan l-avveniment. Sostna wkoll li madwar 1000 persuna biss attendew. Fil-jiem ta' qabel parata, Grek Mintoff ipprova jattendi produzzjoni teatrali ta' drag queen Olivia Lilith immirata lejn udjenza ta' tfal. Meta applika l-biljett niżel lilu nnifsu bħala Child. Aħna nixtiequ nawguralu tal-li fl-aħħar ammetta li għandu l-kapaċità mentali ta' tifel ta' 9 snin. Din mhijiex l-ewwel darba li Grek Mintoff daritlu l-bajda ħabba reċta. F'Marzu allegatament iffastidja ċorma tfal li kienu qed isegwu reċta dwar il-fluidità tal-ġeneru. Dan hu pjuttost ironiku meta żżomm f'moħħok li l-istess Grek Mintoff huwa konvint li n-nies omosessuali moħħhom fit-tfal. Ironiku daqs li semmi l-partit politiku tiegħek wara band tant maħbuba mill-komunità LGBTQ. They don't care what do the homophobe. They don't care what do the transphobe. They don't care what make the bigot. The gay is gay. Dan ix-xahar l-sponsor tagħna Menux se jkun qed joffri kreazzjoni ġdida, il-Chocorange Entremets. Din id-deżerta hija limited edition ġifieri morru waqt li għadkom iċ-ċans. Apparti mill fatt li chocolate orange hija l-itjeb taħlita totomiet, il-proceeds kollha għal din id-deżerta sejrin lej il-fundraiser ta' Andrea Kalleja. Biex kunu tafu iktar dwaru u kif tistaw tejnu, għafsu l-link ta' fuq. Get well soon, Batman! Menux! Unkomplu. Nofs il-popolazzjoni ta' Malta temmen li meta tmut sa titla l-ġenna. Dan ifisser li nofs il-ħor tal-popolazzjoni huwa ħafna iżjed realistiku. Ħanejdu kifini il-Maltin edin on first name terms mal-qaddisin kollha, peress li niżluhom kuljum bid-da. M'hawnx Malti wieħed li ma jafx jiġbed sensila titli tal-Madonna li ma tantx faħruha. U l-qaddisin nittrattawhom qishom Pokémon, minnu l-aħjar, l-aktar feroċi u l-akbar annimal bejnietom. Aqbadhom fil-ħin, ejja minn hemm ġbin, qaddisin! Imma ħanajdu li vera jaslu sa xadba tal-ġenna. Taħseb li 250,000 Malti ħaj jistennew ġokju biex jitlu ximkien. San Pietru se jaqla xabat paqpa da kien manager tal-Lidl jiftaħ il-ħannut fuq Black Friday. Jekk trid tirbaħ punti mal-Prim Ministru Eternali u forsi taqla timeshare fil-ġenna, dawn huma ftit affarijiet li tistgħu tippruvaw. Top 5 huma! Ibatu SMS in-nanna darba fil. U ħorġu żibel fil-ġranet li ħaqhom. Ivvotaw fil-Eurovision. Tnaqrux l-imqarrum meta tkun għadha fil-forn. Tinsewx ix-xitan jiex fit-qarmiċ. Għati mill-inqas 10 euro l-istrina. Donazzjoni ta' 5 euro jwaslek sal-Purgatorju Malti. Fej kull ma tista' tikol hija minn estra, l-uniku ċelebrazzjonijiet li jeżistu huma l-party sal-Mamudija ta' Koġintek u fuq it-television ma tara xejn li fit-tielet staġun ta' Simpatiċi. U ovvjament kulħadd jitla l-ġenna fil-karozza tagħhom, hemm parking kemm trid u t-triq hija perfetta. Għax dik ovvjament hija rotta li ħajħu l-papa. U x'ħassib kif tasal? Jien nimmaġina li l-ġenna tal-Maltin kollha baħar blu ċar, bajjiet vojta u notfa, ħobs biż-żejt ta' barra minnaw, raġel li biħlek il-ġelat minn fuq dingi u kienik jisaħsilġ. Immaġinaw kemuna minnar il-turisti u dawk il-sambez li fottew kollox. Fl-aħħar, jekk tridu tesperjenzaw l-infern Malti, kelmu l-kulzil lokali tal-imsida biex jitukom permess għall-avveniment ta' xbiex mal-ar taslu. U grazzi ħafna tal-li segwejtu dal-episodju, nfakkarkom li dal-episodju kien miġġub lilkom grazzi l-Menux, Avotaco u Meridian Bet. Nerġa' nirringrazzjakom, nawguralkom l-isbaħ Ottubru u l-isbaħ Back to School period. Narakom l-episodju li jmiss, il-lejl it-tajjeb u ħodu ħsieb.